tiċ namlu għab l-Inglis lezzjoni l-lum. I il l-lum l-Inglis sen semmuħ. x ninsew li aħna poplu bilingwu. ċi ġifiri bi, bħal meta jien għandi xiex, eħ, xie bajsikil per eżempju, bi ġifiri t-nejn. Li aħna għanna il-manti u l-Inglis, u L-lum l-Inglis se jaqdina xie kultant ikun għaw min, jieġi f'diffikultà kif se jikteb u min, se nuzaw l-Inglis. l wahda jien naħseb laqasna? Għawek għandi? Oh, tik bil-Inglis. Iżnat. Hu għanda tletittri, mela min se jikolla tletittri tajba di biex nibqaw niftakru għallura minn. Imba għandi l-kelma from. Għandi erbitri mela min setiġi erba. Tajjeb, jekk jien najt, minn daħal fil-kamra. Min mela nit hu? Rootet. Mela nit minn min tal-ilaw. Imma jekk jien najt lek, minn fejn ġejt inti? Min from mela l-ura rit dik tad-dopjan? tara kif mu diffiċli meta tifhem x'qed jiġri. Iva i nippruvaw ftit. Pereżempju, min ġi? Hemmhekk se nużaw hu jiġifieri min ġi? Tajjeb. Jew inkella ngħid min fejn septadik? dik? Min fejn? Min fejn? U jekk per eżempju najdlek jena minna xar. E mekk għanna punti jħor. Jena. Minn from? Zgur. Imma jena. Ma nistax nikteb dopja, ne? Għaliex? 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 Aħsandek, n Għaliex? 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 Min sink naċxar. Enne waħta? Ekku bu, buzzak inu. Urina kif jinki tepa l-ura min naċxar. Mm. Iġi isamin. iktepa bissink u tiġi naċxar. Tafli toġobni din. <laughs> Anki jek tkun min Niġerja. L-istess ħaġa ħan iktbu għanna posti li jibda blitra Min Tajba, kem interessanti Hu? U from? U xorta minna naqra Anglis? U nisperaw li għawek tal-limtu ħaġa n-tomu kol t